Għaddit ġimgħa minn meta Carmen Chantar qalet li se terġa' lura fil-karga tagħha ta' kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni għas-Servizzi Mediċi u sa issa ħadd għadu ma jafx wassal biex hi terġa' lura fil-karga tagħha u wisq iktar min kienu l-persuni li hi referit għalihom bħala l-forzi ta' dlamijiet illi ħadmu kontrija. E kif ħarġet din l-aħbar Net News bat sensiela ta' domandi lil Ministru responsabbli Chris Fearn kif ikoll il Carmen Chantar dwar x'investigazzjoni natfitilha isimha min huma dawn il-forzi ta' dlamijiet u effettivament x'inbidel f'dawn l-aħħar 3 xhur. Iżda s'issa ġimgħa wara għadna mingħajr tweġiba. Net News taqsa lil żewġ ministri u membri tal-Kabinet Ġozzjana Bela u Owen Bonnici dwar x'jaħsbu fuq il-fatt li s'issa din l-istorja għadha mifnija b'ħafna misteri. M'għandi l-ebda kummenti x'nagħmel dwar. Bħala membru tal-Kabinet imma tafx wassal biex jitirritorna lura? Irrispondejt. It-tarif li għandi jien huwa dak li intqal pubblikament minn nies involuti f'dan is-settur u m'għandix xi nżid ma' dawk il-kummenti li saru minn nies involuti. Mistoqsija oħra li nistaqsu lid-Deputat Prim Ministru Chris Fearn għal aktar minn xahar hija jekk jeskludix li wara l-allegazzjonijiet fil-konfront tiegħu u ta' Carmen Chantar hemm xlit tal-eks mexxej Laburista Joseph Muscat. Bil-Ministru Fearn fit-23 ta' Ġunju li għadda qal li ma jixtieqx jispekula. Qed jiġi allegat u ġie allegat iktar minn darba u s'issa ħadd ma ċaħdu illi l-eks mexxej Laburista qed iwettaq il-frejma fuqek qed nirreferi għal Joseph Muscat. Dan teskludih kellimtu inti minn fejn ġejjin u xem waraja għandi ħsibiet tiegħi, però ma nixtieqx nispekola dwarhom fil-pubbliku hawnhekk. Kemm għandi ħsibiet tiegħi. Bħalma ħeġġeġ il-pulizija jinvestigaw l-allegazzjonijiet u l-istejjer għarrieqa, inħeġġeġ il-pulizija wkoll jinvestigaw is-sors ta' dawn l-istejjer. U meta ikun hemm u żejt jitlaf lix l-ilma u mbagħad inkunu nistgħu nitkellmu anke mod pubbliku. Ma laqas inti teskludi l-possibilità li jagħmel frejma fuqek. Jiena qiegħed ngħid ċaru tont illi m'inhiex se nispekola imma qed ngħid ukoll illi żejt jitlaf lix l-ilma. Wara dak iż-żmien kollu ħadd mill-Partit Laburista ma ċaħat jew eskluda l-involviment ta' Joseph Muscat bħalma ġie allegat mill-awtur Mark Camilleri. L-unika fatt ċert hu li skont Carmen Chantar u Chris Fearn f'pajjiżna hawnhekk imsejħa forzi ta' dlamijiet. U sa issa ħadd m'għandu idea fiex waslu l-investigazzjonijiet dwar dan il-każ li huwa marbut mal-iskandlu tal-isptarijiet.